l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Prim Ministru Roberta Bela żar proġett li sar mill-Bank HSBC favur il-qalba ambjentali u dik ħadra. Il-binja tal-kwartieri tal-HSBC fħal Ormiċiet ikkonvertita f'waħda li kompletament ma tarmix aktar tniġġis minn kemm tiġġenera u fl-istess waqt qed tkun effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Dan seta' jsir wara kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni tal-istess Bank u l-Kamra tal-Kummerċ Maltija fejn sar rapport minn numru ta' inġinieri ta' kif din il-binja setet tiġi konvertita b'dan il-mod. Waqt iż-żjara tiegħu fil-binja l-Prim Ministru seta' jara kif il-materjal użat f'ambjent sabiħ għal ħaddiema fil-binja huwa kollu riċiklat. Il-proġett huwa ispirat minn mudelli bħal dak li qafas holistiku li indirizza kriterju miri marbutin mal-indirizzar tal-bidla fil-klima. F'diskors li għamel il-Prim Ministru semma l-irwol li għandu s-settur finanzjarju biex fi sforz kollettiv jimbotta investimenti ħoddor u notfa għal il-Gvern huwa miftuħ għal diskussjoni u jibqa' jinċentiva favur il-qalba ambjentali. Dr. Abela għal diskussjoni dwar jekk wasal xi żmien li l-banek jinċentivaw aktar investiment f'binjiet li se jkollhom użu aktar effiċjenti fl-enerġija dan permezz tas-servizzi li joffru lill-investituri. Għalli l-Bank Malti għall-iżvilupp huwa għodda importanti biex jiffaċilita dan. Il-Prim Ministru Roberta Bela mhux biss faħħar il-kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni HSBC u l-Kamra tal-Kummerċ iżda tkellem fuq miri importanti li għandu l-pajjiż biex l-infrastruttura f'Malta taħdem b'operat nadif u carbon neutral. Għalli proġett bħal dan għandu jservi ta' eżempju għall-oħrajn fosthom anke fis-settur privat. Dal-Gvern fil-waqt li jrid jimbotta lejn il-qalba ambjentali jrid jiżgura illi l-poplu tagħna ma jiġix maffeġġ b'dak il-pis, jiġifieri hemmhekk se jkun dak il-bilanċ delikat illi l-Gvern jinċentiva din il-qalba iżda billi jippromuovi l-inċentivi li huma meħtieġa biex dak il-pis ma jiġix merfuħ mill-poplu tagħna. Illum rajn eżempju ta' kif dan jista' jsir dawn mhumiex proġetti ta' ħolm, dawn huma realtajiet li qed iseħħu. U nsellem il-HSBC u l-Malta Chamber li b'din l-inizjattiva rajna l-proġett illum illi fil-fema tiegħi juri triq il-futur. Il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jagħti direzzjoni ċara favur is-sostenibilità u jġib bidliet li xorta jkomplu jġibu progress u jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Innota kif l-awtorità l-bidla fil-klima li l-Gvern beda x-xogħol dwarha se tkompli ġib flimkien stakeholders li magħhom il-Gvern jitkellem u jġib bidliet importanti u deċisivi. U għannota kif iħares il-qudiem biex pajjiżna jkompli jimxi lejn futur sostenibbli għax Malta għandha nista' talent li kapaċi jkunu katalisti fil-qalba l-ħadra. Jgħid kif din il-qalba hija l-aqwa opportunità ekonomika għall-ġenerazzjoni tagħna. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi. Sa dan it-tant One News tkellem ma' wieħed mill-konsulenti li ħadem fuq ir-rapport l-Inġinier Damien Gatt li nnota l-importanza tal-banek biex kumpaniji u negozju jagħmlu din il-qalba ambjentali. Fi innovazzjoni hija f'tiswa l-flus. Semmejn ħafna inċentivi li qed jagħti l-Gvern u iżda ovvjament qatt mhu biżżejjed. Il-fondi pubbliku huma importanti, iżda ħafna mill-flus jiġu mill-fondi privati u hemmhekk hija l-rwol importanti tal-banek biex jgħinu b'interessi li huwa kważi xejn, iktar lis-suq ħalli jkun jista' jinvesti f'dawn il-miżuri rinnovabbli. L-Inġinier Gatt semma wkoll l-importanza tat-taħriġ ta' ħaddiema li jkunu preparati jagħmlu dan it-tip ta' xogħol għal binjiet carbon neutral u li jkun hemm one-stop shop ta' servizzi konċernati. Tkellmu wkoll il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Chris Vassallo Cesareo u l-Kap Eżekuttiv tal-HSBC Malta Jeffrey Fitch.